Hello, kandidat nazjonalista għattini u t-naxil distret. Xfettilla kandidat, Salf? Kelli lazla, jonqot neqret wahdi u nisħet s-sija u l-moment li għattiv votajt il-Joseph Muscat, nkella noħroċ għal-nofs u nħoda kontra minn għaddini passata zmin nobis l-axħar elezzjoni. Għalix għaddik passata zmin? Għax wieħedni trasparenza, meritokrazija u gvern nadif pupilla waqt li fl-istess ħin kien qiegħed jikkonfoffa ma' erba' gwappi daqsu. Sewwa biex jieħu l-gvern f'idejh ħalli jkun jista' jisloħ kemm jiflaħ lil Malta u lil Maltin. Għalhekk. Imma l-qalb għall-gass mhux passaqli. Seta' kien, eh? Imma biex tinqedab xi ħaġa tajba biex titfal bżar f'lajnej. Biex imbagħad tagħmel qilih personali u taħbi wara għax ibkas tieħa ta' korruzzjoni, commissions u ħasil tal-flus. Trid tkun vera fals. Uwejba, mhux minn tagħna l-flus leħa. Dawn huma flus li nsterqu minn ħalqna u minn ħalqulidna. Isma' niżieni. Min qed ikkommission? Qatt ma jnaqqasha minn tiegħu imma jabbiha fuq il-konsumatur li jekk għadek m'għandu ngħidx. F'dan il-każ huma int, jien u l-bqija tal-Maltin, eh? Uwi, u taħseb x'qed tagħmlu wisqaġa bil-korruzzjoni? Inwieġbek bi kliem Papa Franġisku. Il-korruzzjoni hija il-kankru tas-soċjetà. U ħanajlek laqas kien oriġinali ta'. Għax qablu, għaliex kien qal Joe Biden. Kif minnu? Il-Viċi President Amerikan fi żmien Obama. Il-korruzzjoni hija kankru li jeqret il-fidi fid-demokrazija. Inaqqas il-ħeġġa għat-tibdilu l-kreatività, jiekol fil-ġid nazzjonali u jibla l-flus li suppost imorru għal-proġetti u investimenti. Jaħli t-talent ta' ġenerazzjonijiet sħaħ. Inaffar l-investiment u jeqret l-opportunitajiet tax-xogħol. U da mhux dak li votajt għalih jien u ħafna nies oħra bħali onesti fl-2013. Please! Imma l-ekonomija sejra tassew tajjeb. Ekonomija li kienbena il-gvern nazzjonalista u li klikka korrotta ta' Kastilja kellhom pjan minn qabel l-elezzjoni biex jisfruttawha għalihom f'lokal Maltin. Tantu hekk li ma għamlu xejn ġdid għajr għall-iskema misħuta tal-beħ tal-passaporti u ħadu vantaġġ minn dak li sabu lest. Tajba, eh? U allura biex iġett ninkwieta Salf. Sieħbi, l-effett tal-korruzzjoni ma tħossux hekk daqqa waħda mal-ajma rajta, paqpum. Biss, diġa beda jrijatu sewe, b'investimenti imorru post ieħor u tħarbit tal-reputazzjoni tajba li kellna ma' kullum kien, li b'il-ħmiġ tagħhom ġabu għażibelu. Taħseb, Salf? Hija l-isem tajjeb, la darba titilfu, mhux kemm iġibu lura kif ġibu laħa, u għaddiju investimenti. Kif ngħidu aħna l-Maltin, ħu l-fama u mur orqod. Uwejja Salf, u l-employment u x'nafien? Sieħbi, jirraġuna hekk. Min jara sal-ponta ta' mnieħru, kif b'xorta ħażina dejjem għamel il-Partit Laburista. Ifhem, biex Joseph Muscat qed isejħ elezzjoni sena qabel, meta suppost għandu vantaġġ ta' 36,000. Come on. Forsi hemm xi ħaġa li mhux qiegħda sewwa, niftehmu. Sewwa? Ftakar sieħbi li mhux kull ma jleqgħu għadeb, u ħallek mill-hampers. Ma s'issa kollox sejjer bomba? Tajt. Saqsin il dawk li wara t-tielet ġimgħa bye-bye paga jew pensjoni, jew nkellem min irid jgħaddi fuq xi 100 euro wara li jkun ħallas il-kera. Jew inkella il-faqar dejjem jikber u l-fondoq bejn minn u mejjed fis-sakra u kif u mejjed għall-qatra dejjem jikber. Kurzita, għaliex pien? Għax der li jekk ninaqgħod ma' ħadd ieħor kont naqsam l-oppożizzjoni kif xtaqgħu sewwa, mentri fil-fatt jien ħtieġ li tkun sħiħa kemm jista' jkun u żmien ta' niraġun. Minn dim intix nazzjonalist? Le minix, imma meta nħares lura u l-lumandi 64, sawa, ninduna li kull meta kien hemm il-Partit Laburista fil-Gvern, dejjem morna lura bħal granċ u spiċċajna ballankwiet ma' kulħadd, ma' dinja kollha. U mbagħad kellu jkun kull darba Partit Nazzjonalista li jerġa' jibni pajjiż mill-ġdid sura ta' nies.
taħseb li se tirbħu żarf? Hemm bżonn li nirbħu. Għax il-poplu Malti ma jistax jidher mad-dinja kollha li jrid jagħżel bniedem marra fil-korruzzjoni biex jiggvernaħ. Tirbaħ jew titlef Joseph, l-iskandli hemm se jibqgħu u ma jistax ikun li minħabba l-ħniżrija ta' bniedem wieħed egoist se jispiċċa jbati kulħadd. Ma dak inti qed tgħidu? Jiena kieku kellu xi ħadd jgħidli li dal-kafe li għandi fidi u mvalenat u inxom rieħa stramba anka jekk tfuh. Ma noqgħodx iwerżaq għall-provi ta', tgħid mhux hekk, kieku naqbad u narbih u nagħmel ieħor sewwa. U hekk irid jagħmel il-poplu Malti l-elezzjoni li ġejja, jarmi lil Joseph Muscat u jagħżel Malta. Ara dan, għamiltu jien. U nafx bih.